L-ewwel Belt kapitali Maltija, L-Mdina, setgawdi min investiment fi proġett ta' illuminazzjoni. Se jiġu installati sistemi ta' dual barra binijiet importanti fosthom il-katedral tal-Limdina, il-bivin prinċipali u l-palazzo Vilena. Imbagħad il-proġett mistenni jidħol fit-tieni fażi meta jimbidlu dwal fil-belt stess ma'mra b'teknoloġija moderna li se tnaqqas it-tneġġis iġġenerat mid-dawl. fl ta' tal-proċess se jinbidel il-dawl mal-fortifikazzjonijiet tal-Belt u ġnin Howard. Dan kollu se jsir investiment ta' miljun euro u huwa parti minn kullana ta' proġetti li laħqu 3 miljun euro f-siti differenti. Is-sentku tal mdina laqab sodisfazzjon dan il-proġett li jikkumplimenta restawr ieħor li sar fil-passat. F'tit snin ilu saru restawrazzjoni tal-taswar u għissa din iżda ċerri għanda kejku. Issa importanti li ikun well displayed, il-flood lighting, issa sir looking forward li l proġett jisir. Il-detalli nataw f'konferenza tal-ahbarijiet bejn il-Ministeru għall-Infrastruttura u s segretarja ċittadinanza u l-Komunitajiet, ekki il fondi dan il-proġett ġejjim mill fond Soċjali għall-Izvilup Nazjonali. Il-ministru jimbor xċenna kif b'dan il-proġett se jkun għetjina taġiħ l-din il-Belt Storika u s-segretarju parlamentari għal-ċittadinanza Alex Muscat il kif dan huwa eżempju iħor tal-mod kif il-Fond Soċjali għal-Izvilup Nazjonali għet jissaraf ġit fil-komunita. Dan huwa proġett minn kullana ta' proġetti uħra fejn ser n-investu kollox madwar 3 miljoni sabiex siti ta' importanza nazjonali palmija l-imdina nkunet n-volarizzawa Anka bil-lejl u għetni provaw li f'tem ta' ftit dan il proġetti ikun implementat biex kemm jista' jkun lajr il-poplu malti kollu kemm u l-komunità għana tibda l-imdina mish kif kif tassew ixħajla.